Is-Sibt wara l-erba' tal-Irmiet. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 5, versi minn 27 sa 32. F'dak iż-żmien, Ġesu lemaħ wieħed pubblikan jismu Levi bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu: "Ejja warajja." Dak telaq kollox, qam u mar warajh. Imbagħad Levi għamillu laqa kbira f'daru stess u kien hemm magħhom fuq il-mejda kotra kbira ta' pubblikani u nies oħra. Il-Farizej u l-kittieba sħabhom bdew igħemkmu mad-dixxipli tiegħu u qalulhom: "Dan l-għala tieklu u tixorbu mal-pubblikani u l-midinbin." U Ġesu weġibhom: "Mhux dawk li huma f'saħħithom għandhom bżonn it-tabib, iżda l-morda. Jien mhux lil ġusti ġejt insejjaħ, iżda lil midinbin għall-indiema." Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti qatt tesperjenzajt il-ħniena ta' Alla u titratta lil proxmu tiegħek biħniena? In-nies fil-Palestina kienu maqsuma qishom f'żewġ gruppi: dawk li kienu riġidi fl-osservanza tal-liġi u l-bqija li ma kinux iżommu mar-regoli fid-dettalji tagħhom. L-osservanti kienu jittrattaw lill-bqija bħala ċittadini tat-tieni klassi. Kienu bi skruplu jevitaw il-kumpanija tagħhom, jirrifjutaw li jinnegozjaw magħhom, jirrifjutaw li jagħtu jew jirċievu xi ħaġa minn għandhom, jirrifjutaw li jitħalltu biż-żwieġ u jirrifjutaw li jgħaddu ħin ta' mistrieħ u divertiment magħhom, inkluż li jieklu magħhom. Meta Ġesu jassoċja lilu nnifsu ma' dawn it-tip ta' nies, mod speċjali dawk li kienu jiġbru t-taxxi u l-midinbin, dawk li kienu l-osservanti ixxukkjaw ruhom. Meta Ġesu sejjaħ lil Mattew biex ikun wieħed mid-dixxipli tiegħu, u għażel raġel li kien jiġbor it-taxxi u li minħabba il-professjoni tiegħu il-lut kienu joboduh. Fuq kollox kien jiġbor it-taxxi u mqabbad mir-Rumani li xejn ma kienu ġusti magħhom. Meta il-Farizej sfidaw dal-atteġġament ta' Ġesu li jiekol mal-midinbin pubbliċi, id-difiża li juża Ġesu kienet sempliċi ħafna. It-tabib ma jeħtieġlux li jżur lin-nies b'saħħithom, minflok u jmur għand dawk li kienu morda. Ġesu bl-istess mod kien ifittex lil dawk li l-aktar kienu fil-bżonn. Tabib tajjeb ifittex il-fejqan fil-persuna b'mod sħiħ, f'ġisimha, fil-menti tagħha u fl-ispirtu tagħha. Ġesu ġie bħala t-tabib divin u r-raj tajjeb biex jieħu ħsieb il-poplu tiegħu u biex iġeddidhom għal ħajja fil-milja tagħha. Dawk li jakkużaw lil Ġesu kienu tant medija bl-osservanzi tagħhom tar-reliġjon li naqsu milli jgħinu dawk l-istess nies li kienu fil-bżonn tal-attenzjoni spiritwali. Ironikament, kienu huma wkoll li kellhom l-istess bżonn bħal nies li kienu jiddisprezzaw għax huma kienu egoisti u supervi. U inti tirringrazzja lil Alla għal ħniena li jurik u tfittex dak li hu l-aħjar għall proxmu tiegħek u turihom ħniena?
Eżiż Ġesu u Marija, aħna issa niġu għandkom fiduċja għaliex nafu li intom dejjem titrattawna biħnina. Il-qlub tagħna huma kiesħa, kebsuhom bl-imħabba bla egoizmu tagħkom. Il-qlub tagħna huma midimba, natfuhom bid-dem prezzjuż tas-salvazzjoni. Il-qlub tagħna huma dgħajfa, qawwuhom bl-ispirtu tagħkom ta' ferħ. Il-qlub tagħna huma vojta, imlewhom bil-preżenza ta' Alla. Il-qlub tagħna huma tagħkom, ipposseduhom dejjem u għalikom biss. Amen.